Mart il-Prim Ministru Dr. Lidia Abela żaret il-kumpanija Maltija Thermoplastics Limited li tispeċjalizza fil-manifattura ta' prodotti tal-plastik għal firxa wiesa ta' klijenti u internazzjonali fis-setturi tal-karozzi, tat-teknoloġija u tal-kostruzzjoni. Hawnhekk Dr. Abela rat il-progress li għamel dan in-negozju tul l-aħħar 3 deċenji u ingħata dettalji dwar il-pjan ambizzjuż għal iktar investiment fil-futur. Mart il-Prim Ministru kellha l-opportunità li tkun viċin l-impjegati tal-kumpanija u tisma' l-esperjenzi tagħhom fuq il-post tax-xogħol. Dr. Abela nnotat l-impenn li l-kumpanija toffri lil ħaddiema biex ikomplu jtejbu l-ħiliet tekniċi tagħhom u javvanzaw fil-karriera. Żiedet tgħid li l-kontribut tal-ħaddiema Maltin huwa fundamentali għas-suċċess ta' pajjiżna. Ħadd pjaċir nitkellem mal-ħaddiema ta' din il-kumpanija illi ħafna minnhom ilhom jaħdmu hawnhekk snin twal u tkellimt magħhom dwar l-opportunitajiet li għandhom biex ikomplu javvanzaw fil-karriera tagħhom u wkoll kif il-kontribut tagħhom bħala ħaddiema ta' din il-kumpanija qed jikkontribwixxu b'mod dirett fis-suċċess ta' din il-kumpanija u fis-suċċess tal-ekonomija hawnhekk.